Hare surkar, ejdilom la rente, kta ejdilom ente zgur jamloh il-program tenderjone. Emela msie, ken il-Maltin taf kemmi xom. Meh! Hey, għandhom bżonnu tal-program surkar. Ejja, ek taħseb boqqa, tix nejdlek jinx għandu bżonn dal-pajis, Trid, ħafna inqas avukati, politiċi u festi, inqas motorini, scooters u karozzi, inqas kontratturi, assisin, puppaturi u addisin, ftit iktar sens u inqas ħaddi, nżidu rispett u naqsu t-taxxi. Liġijiet fejn il-poplu jiġi l-ewwel, fejn min għandu l-iżjed aktar inewwel, aktar eliqi, widin safja u arja friska tfaltana. Musfilu blaratan, fejn min aktar jaqqi, aktar jistana. Għasel, użej tas-sabuġa, flot, pastizzi, assatat, u ġbejniet. Nħawlu s-sġar, mux il-grejniet. I proset, surkar, kem taft qabbel għall-lajbire. Ħares! Għax ma tikbilix xi kanzunetta l-Endurjone? Ndaħlu għom mużika, mużika! U appuntu lil dawk iċwiċ li żammewna lura, inneħħulhom il-vot, forsi fl-aħħar intellgħu il xi ħazzura. Għax il-biki li jaqbadni meta lejn nartu għalid inħares, iħallili tomata ilma qiegħed imniġġes u qares, jimlini bil-għada u jqanqal lill-ħdura. Malta saret ħarbixa meta kienet bittura. Għalhekk dak li għandu bżonn tal-imsejken pajjiż, xeba tajba bastun u noqlolkom iċ-ċaċċiż. Carmelo Arancini imexxi l-Parlament, Carmelo Arancini bħala isqof, Prim Ministru u President. Kellna bravo Surkar! Well done! Domanda waħda għandi. Isir minn imissu. Mandate tutjak kakare. L-affarijietek, l-affarijiet. Naraw kof jannarja! Fuq il-gow! Eħe, għala ħarra għalek, sister, hej! Għax isħanja!